Il-lejla tajba jena Gabriel għan il-qakom għal-programmi ħor By The Way, waqt By The Way tal-lum se nitkellmu dwar il-ġustizja fis soċjetà tagħna brab ta' anki ma dawk jiskontaw sentenza fil faċiltà korrettiva ta' kordin imma mbagħad wara il-ħajja li jaqbdu hemm barra. U miej fil istudju għandi l Erika Mikallef fil li nistgħu ngħidu li hija kriminoloġista tajjeb għandi u kol l Tabone tabone li Forensic Psychologist Practitioner, ġivit il-prova il-moħ tal-kriminal u l-passat tijaw minn fejkun ġej, etnejt sewa. Sewa. U għandi u kol l-Sandra Miltin bħala Youth Worker ma l-Aġenzija Zazah, għalix nfakkar del-programmi sir bil-kollaborazzjoni kjem tal-Aġenzija Zazax kif u tal-Molta, kħet li Youth Network, u l-Aġenzija Zazax u kol ħadmet fuq dan is seminar ma rajz, għax kelmu aktar dwar dan, għalix ħafna drabi ma nitkellmu dwar din it-tip ta' ġustizja, nitkellmu li mux sempliciment persona t il-ħabs biex teħel ta' emila, imma u koll ħidma ta' prevenzjoni biex għet preveni li għasal sem, imma u koll għara biex jirreforma ruħu. Kukkal nibdan b'nistaqsikom rajz xinu u xinu l-skop tijaw. Naseb, bes-sentenzja li għadek kifet, id-diskrivejt u rajz rajz temmen li l-ġustizja ma taqafx bis ġal-ħabs. Imma rridu naħdmu biex -wara t t Im, u għara jkunem il-ħidma u kem jista il-persuna t-reforma u t-integra l-għura f-soċieta. Pala fondazzjoni t ik il-fuq minna xar snin ilu u primarjament nħadnu il-prinċipju tal-ġustizja riparatriċi. Allura, aħna naħdmu man-nis li għedin ġal-ħabs biex kem jista n u jirġaw jintegraw l-ura fi soċieta blaħjar mod possibli nevitaw mill-li u jħet jirġaw kriminalità l-kriminalita. Meta tripatratriċi? Iġifiri, mux biss li nikkundannaw, mux biss li natu punishment imma li ġifiri filna personal hubs, imma li nejnuħ għalli kemm jistajkun jahdem u jindirizza l-problemi li u ikun waslu għal-kriminalita. U anka dawk il-barriers kolla l-weħed jisib meta jirġa lura fis-soċjetà, soċieta U għalek aħna nemmnu li xol ta' reintegrazzjoni jrit jisib barra, jrit jisib fil Mux millu malla da' persona tkun il ħabsu su barra. Għax ħafna drabi meta t-tkellem għal min minn juħra xed ma ekjem man kux Eżatt, eżatt, terasi. u ħafna drabi ovvijament ħajmur l-ura triq li jafu għal nis li jafu għal ħajja li jafu normalment. Jek u jħet ma jkunx taħħom opinjoni, jew xogħol differenti jew opportunitajiet differenti għax hemm barra wkoll ħafna nies sibu ħafna nies ħafna bibien magħluqin. E, jiġifieri wieħed mhux daqshekk faċli li ħareġ li mill-ħabs u irrid imur lura u jfittex xogħol u jmur rad dar Ġifieri jkun hemm ħafna affarijiet li wara xar snin ħabs, it snin, seba' snin, kollox ikun iġġamjat fil-ħajja tal-persuna. Għad so. hemm stigma li il tkun il-ħabs. Hemm stigma, li ridu nifmu pero meta persona jmur il-ħabs, il-soċieta għanda dill idea li meta pers li mar il-ħabs, jew marret il-ħabs, issa għat uħroċ l wara għara sentenza, il click your fingers and everything works well. Istigma ji, meta ma nifmu x xol li namlu ma daw nis iġi fili jekk inti ġasti għafu tħares lej il-persuna xamel u l-ħazen li ġab blemilu, ma tiex tajt sabar s soċċeta li ta' li le dal-persuna muxal mijaj pero aħna nafu t-tip ta' xoll li jtisir ma' daw n-nis minna tal ħabs kif kol minn entitajiet ma' service providers oħrajn. So, um, pala rajz aħna ma' nix tibta replacement imma kważi kważi jisu complementing the work that's already happening biex jisna dejjem inkabru in il-rizorsi ta' jekk minnix sejr zbal, jekk ma kemm mdu l-idea illi joħroġ bħal ċertifikat illi juri inti tkun għamilt fil-ħab, fil-mattivitajiet. Kont involut fjom, programmi, ecc. ġifiri bħal ma kiku inti jgħacċim kienu bħal l-Universita u juru fix graduajt imma u koll x-sujġetti kellek jgħu għanki għaffarit ekstra kurikulari liħad. Ek minnix sejr zbal, din il-ħidma biex jirrikonoxxu inti x-xogħol tkun għamilt fil-ħabs biex kif qed inti mhux sempliċement inti skontajt sentenza ta' ħabs. Qabel nifukaw aktar fuq rajz u l-ħidma tagħkom u kemm hemm nies qed jibbenefikaw minn il-ħidma u kemm qed tagħmlu ġid u kemm ilu jsir l għal dawn l-aħħar 10 snin. Kukel nistaqsikom x'attirakom x'ġibitkom lejn is-suġġett tal-kriminalità. Għax moħħ berend il-mistoqsija kif t-deċidi li ħassir psikologista tal-forensika u kriminologista. l ħaġa naħseb interessanti u għal-minuħo pitt-challenge ma tistax taħdem f-posta ħjar min dan il-kontest. Pero jiena personalment l ħaġa nemmen u koll li wieħed ir-ritirċi fil-ajnuna. Għifri, mux kullħat forsi u għaless li jir-reforma, ma nis li għandhom l-opportunita u ċans li jir-reformaw, intu għom ċans jir Allora jisni jemmek, l ammek ġibditni, da seta kien missiri, seta kien etommi, seta kien hija li jgħat il-ħabs, nishtiq li bħalma kieku nishtiq lajnuna li l-om nishtiq lajnuna li l-min jgħat il-ħabs biex jekkem ċans, jem ċans. Sewa, Erika? Ellallu, xmistaqsija, pero jina għadni prova jgħat il-klim. Jina nemmen ħafna fil-ġustizja, a strong sense of integrity, allura inħos li jemżon izjiet sigurta u għena fis soċjetà dejjem kelli jisni dil-feeling bej dak li tara fuq il-medja, bej il-realtà li teħx kull-jum. Izjiet ma bdejt nikberu nistudja psychology u sociology, bdejt n-nota l-divers aspects to society, ġifiri criminality is not just looking at crime, it's looking at this, it's looking at that. U right, li criminology jiftaħ l ir il-roots kolla biex tħares il-kriminalità, il-victimization minn ħafna aspetti differenti. Hija ħaġa li it's a beautiful, beautiful subject. Jifier mhux għamiltu għab opportunità biex titħlu l-ħabs minn ma tkun akkużati b'xi akkuża kriminali. Issa ma niddiskutuwix hawnhekk. Le, le, ma dejjem interessanti u li tkun tista' tara. Tiftakru l-ewwel darba tħatu l-ħabs. Mela. Imma għalina hija ċitanti interessanti. Differenti minn ikun diħel imma eskortat strip serġdu daw laffarijiet, ġifiri għalina forsi, pero xorta, xorta tħoss l-emozjoni, xorta intimidanti, xorta u għet s-saqsi u kol għet fakkarni kem barra wa, il barra ma taf xej fuq il-ħabs. U dak u finalmente finalment l-skop kollu tal-ħabs li dak li jġri barra ma jitħolġ ġewa u dak li jġri ġewa ma joħroġ barra. Mm -hmm. um, u lekka ħna għet niproponu kol din l-ideja l-ġdida um, li tista tkun alternativa mm -hmm. minn ħabs. Forsi għan semmu għaktar. Għazat, ftit fuqa mill-ewel fuq l-alternativa, bat nitkelmu għanki fuq rajs kif jopera. Intom, xo l-alternativa għed t-offru, għaxem minn embarat jgħidlek, imma l nafu ġol ħabs, u minn jġol ħabs, għal-fejma għandi xinkunu jaf xet jġri barra. Min jitħalla fil filosofija ta' xini istituzzjoni ta' ħabs, jifem li jgħan natura tal-ħabs, ġivri din kienet id-deja li iktar minn mitej seklu ilu, ġifiri, hija ħaġa li l-idea kienet li aħna neskludu kompletament in-nies li wet u rejat. Il-problema hi li forsi qed nitfgħu l kulħadd forsi f'keffa waħda, għalkemm hemm sentenzi alternattivi, però hemm ċertu każijiet illi bil t-tina ta' sentenza ta' ħabs. Minna ta' rajzet niproponu illi minn flok għal ċertu n-nis b'ċertu eligibility criteria ġifieri mhux kulħadd jinfetħu detention houses fil-komunità flok dbatu l-ħabs. Xorta ħajkun hemm element sigur ta' sigurtà, però ħajkun hemm element iktar terapeutiku, iktar ta' riabilitazzjoni, riċerka kollha ta' idinna kemm l-istituzzjoni bħal kull istituzzjoni oħra ta' ħabs tagħmel il-ħsara u aħna biex għal ċertu popolazzjoni ta' nies li huma xorta low risk nevitaw li għaddu minn dak il-proċess kollu kol. u koll. U għapart minnek, kifu ukoll, cost effective iżjed, ġifieri dik ir-riċerka tagħha wkoll li huwa kost iktar effettiv. U bniedem ma tajtux kompletament mis-soċjetà, ġifieri jkun hawn daw il-placements din hija xi qed naraw kull qed narawha fl-istituzzjonijiet ta' saħħa mentali, qed naraw fl-istituzzjonijiet fl-orfinages ta' tfal, kull kulħadd kull fil dat jinduna illi aħjar in-nies fil-komunità u aħjar immorru small scale. Ġifri dik hija l-differenza primarja, flok inti għandek ħabs mifquh nies, għandek alternative places fejn jistgħu morru in s sentenzjati imma on a smaller scale, ġifri laqas għandek division ta' 60 ruħ, per eżempju, għandek. Division ġeneralment, kemm ikollhom nies Għandek 60 design skont. L-ikbar division kemm per eżempju? Bewa u iħor skont kem suppost tesa jew kem tesa, ġdik differenti differenti, bħalissa nafu kem hemm overpopulation ġol-ħabs u koll, għax anka hemm ammont ta' nies barranin. Ġifieri biex ma narawx li l-Maltin ħafna minn kriminali, għandna ħafna barranin. Ġifri l-overpopulation qiegħda wkoll ġol-ħabs. U żgur, hekk hu. U aħna ovvjament din ikunu nistgħu nużawha bħala detention houses bħala offender management, ġifri ntettaq tan-nies li huma low risk minn mal-high risk tindirizza ġifiri needs specifiċi f'din id-dar. Imma jkunu ftit, kunu bej 10 u 15, mux iżjed, għal inti kemm se jkun iktar mhux ħanejt kontroll, iktar support. Għaliex hemm iktar jekk għandek division ta' 60 ma ħames min nies differenti minn għandek ġiex minn nies ma' minn 15. So l-attention hija differenti. Meta nitkellmu dwar low risk u high risk. Fuxet nitkelmu, forsi għalikom hija ovvja, imma l meti segwina jgħidlek like, imma minn eżempju għamel frodi ħajmur il ħabsu u xaħat ħajmur detention house, jew detention house hija kif xi ħadd isu trattament aħjar minn hmm. ieħor. Għal fuq livell tembara probabbilment nisek <-wei> jgħidulek, jgħidulek lek ħaqqu l-ħabs jieħu l-ħabs. Hija mistoqsija fer ħafna. Nerġaw nitċaraw li il ta' detention houses muwix biex namlu -nam jisu xitibra replacement tal-ħabs. għax il-ħabs embżon ħabs skont il-bżon tal-level ta' sikurta -ta -ta u kol ta' dak li u tal-kas and so on. -an. Low risk and high risk offender. Ma nistawx ġast naraw il-lat nerġanejt ġifiri jistaj kurem xaħat li sera person A. U jista jkun hemm person ieħor li seraq person B, Pero one would be a high risk, one would be a low risk. Jiddependi fuq il-bżonnijiet il il personali ta' dak li jkun, ir-riski u triggers personali ta' dak li jkun, jista' jkollok fraud low risk, hemm ukoll um, elementi oħrajn pal-età, pal-, leta, pal um, cultural background, It, it's a whole mix, jiġifieri sota one size fitzo li ta', ta, ta lejn u tajt mela jekk ek kolla high risk, jek ek kolla low risk. There's a whole assessment behind it. u dan ikunu standardized assessments apposta li jiklassifikaw in-nis jekkux low risk jew high risk. Ovvjament jisiru minn professjonisti specifiċi għax ovvjament inti trit kollok s-sejt tijak u koll pala professional, fl-istess jinu koll għana pala rajz fuq low risk fe jitħlu nis b-sentenzi mux twal ħafna. Għifir jemmek la inti lajt sentenza mux izziet minn 3 snin, per eżempju, diġa għem il-possibilta li da pala persona jista jiġi klassifikat pala low risk, pero għom bat jem l-assessment jitħlu iktar fil-detall. Meta nitkjalmu dwar dawn il-ċentri ta' ċentri, djar ta' d ta' detenzjoni. Da' bnidem b'nidem jistajħur ma bil-liberta, ġifir jisu kif etni t fuq sens ta' sigurta, fi sens na' fuq l-ħabs ma' ammar kif etteni l fil-ħabs, jew xaħat xajġi jizur l-persona fil-ħabs, jem ċertu livell ta' sigurta, da' kif xajnżam fuq il-livell l-umbatizar ta' dar. Mela, kif ħaj joħorġu ma joħorġu xkieku għetni tkenmu fil-futur, dik s-sir parti bil-program, s-sir gradualment, u jħed kollu x-jitlef. Ġifir, jekk aħna nifukaw fuq id-dar li għanna palissa, mela aħna palissa għanna dar ta' 10 residenti ġewa l-Belt Valletta. Residenti u ma kolla ħabsin. Nis li kienu l-ħabs imma għadhomet jiskontaw u iskontaw ta sentenza Il-prigjonarijiet taħħom Issa edin maħna. Għedin fl aħħar parti ta' sentenza ġifiri wieħed jħed diġandu ħafna xitlef, il-bib dejem miftuħ, pero ħatma ma jekk jek muxax bil-bżon, ovvijament xorta jem livell ta' sigurta, xorta jkunem uffiċjala fil-axija, xorta il-kameras, xorta ċertu bibin jissakru fċertu ħinijiet, pero il fat li bnidem tajtu l-liberta imma fl-istess ħin poġġejtu ċertu kondizjonijiet li jekk ovvijament inti Muxħaturi ċertu fiduċja bħal maqt kaħna, jow mintiċet taħdem mana bħal care plan, jow mintiċet turi ċertu level ta' motivazzjoni, ċertu benefitċi jibdew jitnaqsu. Ġifri, il-sigurta titħol ġol program fiħin nifsu. Xort ovvjament meta tnejdu sa fuq detention house, xort jkun element ta' sigurta fejn jitlu ċertu bibien u ċertu ta' fkif. Għax huwa natura hija differenti min nies li għandna bħalissa ma'na li qegħdin fl-aħħar parti ta' sentenza tagħhom. Però wieħed ikun qed juri ċertu level ta' motivazzjoni qed jaħdem. il l-fiduċja tiegħu tibda titla, jkun hemm progress, ekku. Sandra, bħala youth worker ta' ġenzija żgħażagħ, naf propjom il seminar ukoll. fuq dan is suġġett Aġenzja Zazax. Għalfejn għandha dan is sujġet tant tal-qalba li għanki sar dan il-seminar. Għahna għanna id-għek, meta jgħavvicinawna xie organizazzjoni. naraw li specialment ikun mumma zazax jow biz zazax aħna li provaw speċjalment kollabraw naraw li l-ħħġa valida Issa, din id darba għavicina għuna r u li għal kem fl-skjell per xta' u li jaħdmu direttament ma' z-zazax um, u ħna ġifiri tal-lajna dil-lattivita fl-mkiem maħom biex um, nissu kifedna direttament ma' z Issa, um, minna ħatħana pala ġensija il pala informazzjoni u konsultazzjoni ma' z stess ġifiri u. ma' z-zazax jisul għatna U kondut t-istenn iktar? Applikaw iż-żietem ovvijament d-dajem konem nisillin għalalom xaħġa, dakken fil-weekend u koll. Biex toqgħod tisma' fuq il s isu. Imma dawk li ġew Dawk li ġew U at the same time dik it-terti oġbitni personalment għax aħna għamilna workshops, it was an interactive seminar, it wasn't a talk. U l-iskop għal aħna xtaqna li konna l-udjenza żagħżuha. Ma konniġ edin nitkelmu dwar iż-żozija u l-kriminalità. Konna nitkelmu dwar is sigurtà u l-kriminalità fis soċjetà at-large. Pero għarafna l-fat li, I mean, aħna pala professionals nitkelmu ħafna bejnietna, nikolloberaw, entita, mentita, pero izzazax xedin jaraw bħala u koll l-arkitetturi So u xtaqna naraw li tripo, li forsi edin naraw aħna, mul-gabs li edin naraw aħna, and we might be much older than these youth umma jistaw jajdu na umbat fil-dinja fil taħħom fil-ħaxa kol <todic> u dinja raħu mill-lenti taħħom so ma taħna bdejna jisna blidija detention house u xtaħzbu u kif u kome u bdejna nispiegaw il-raċinel umma bdow jisaqsunna mistoqsijid validi ħafna <todic> bdow jisaqsunna lawalet saqsaw so ħafna rigwardi taħ sigurta which is a very genuine question. Mm -hmm. għas għax sinjal li mela eħe, kull ħattir jittis l-sigurita. So we are in agreement about that, but what does security mean and how can we handle it? U rigward um, xin differenza li kieku person A joħroċ mill ħabs u l-istess person A li kieku joħroġ minn detention house. U dik il-mistoqsija jekk xie erba' groups smajta xie darbtejt li darbit, And again, it shows mm -hmm. um, like janitor, li huma diġa għadin jaraw xie differenza jemmela. Issa, id differenza li jemm ħafna differenzi, pero li bdejan id-diskutu u kol dakinar, rigward l-ekki kollok ġenitur, jew persona li huwa ġenitur, jew ħajsir ġenitur, and how that can eventually break the isu intergenerational um, tradition mm -hmm. of crime in the family. Ġifiri li da l-fat li bnidem dar ta' detenzjoni u mux il-ħabs, possibilment jekk kollu li ma jkunx hemm eh, sfortunatament dik il-realta li jumbat jaflu li id eh, jgħabdu rotta ta' kriminalita, il-fat li It's ju. It's not a guarantee. <coughs> ma nistaw għatma natu guarantee, pero ta' fint li meta tfal morru d-dar, kważi kważi d-dar tiswa daqs l-skola, xnitaħal għafna mid-dar u kol. So, Għasab wara l-ħabs biz biz nafu li jem il-prison culture. Il-prison culture ġifir il-kultura ta' kol-jum fil-ħabs kif jitkelmu bejnietum. L-atmosfera jiexinija jimin memx għalfejn jitkelmu dwar il-ħabs ta' Malta. Any prison around the world isn't exactly Disneyland. Għalfejn um, la... mux Disneyland il-ħabs. Le, għedna s-segurakom li le. Pero, narfu koll li dik il-kultura tal-ħabs fetwa u koll il ħaddimma tal-ħabs, so intern un bat għandek attitudni um, they're trying their utmost in a heavy pala workers, pala professionals, they're doing their utmost in a heavy environment. Għax ma għandek veduta bellezza mill-offiċju. So għan, un bat għandek l-inmate stess li kolla ġejim bximot mid-dinja tagħhom mid tal-kriminalita or what criminality means to them. Allura, il konversazzjoni ġeneralment fuq il-kriminalità, jew kif sen laħħaq mal-ħajja, u li sen uħroċ, isma jinnaf So, prison is a school, imagine in a detention house, minix nejt li ma jkunxem kultura detention house culture, dat u xorta differenti minn dik tal U u anka l-fat li dak li kun jitfa tabella, jew jisaxħa tabella li diġaj kollu fuqu. You know, un-bat, per il jitħolu koll aspet tal-maċawizim jek l-status u għamportanti għalli għan it's a very vicious, vicious circle. Naħseb taqta naħmel mill maċawiz għax li tajt kon ġo darta detenzjoni mux da' sekk forsi. Ma nafxem kull tkun il-ħabs imma. Naħseb li kon sanajt koll fuq di Smajna u kol, perżempju, minn żażaħ li għandu mxħati ġi minnom li kien il-ħabsa, l-lura għat nisimaw u kol l hand experience ta' Zazax stess, kif kienet għalijom u kif affettuat li l-om in-ġenerali. U kif għosu li affettuatom? Mux sew zgur, għaxħaj minn. Inti meta tara mhux ġast ġifiri naf għandi għandi missieri l-ħabs jew għandi l-ħija l-ħabs u hekk, imma anka jiġifieri l-effett fuq il-familja kollha kemm ġifiri Ġifieri tara minn dik in-naħa. Hemm min dej ġifiri dem, Ġifieri hemm min li kellu l-ħabs jew il l-ħabs jew huħil il-kbir il-ħabs. Jiena ħan kun tajjeb meta għandni l post ħija jew post missieri. Ġifieri daw joħolmu li jmorru l-ħabs. Ekku, ġifri emmin li kunek, min taħdem bil-kontra. M-mini ġifiri jumbaz ħaj minn kollox biex ma ma l-istess passi li jamlu l familjari l-oħrajn. Pero skontu, skont l-interpretazzjoni t-dak li kum, so għeħet istet għamilħaf ħafna M-il-fat li ikunem anka t-fall għet jiġu jaraw il-nis li jumma jiġu maħħom il-ħabs. Et nejdu ekku koll anka relazzjoni. ġifiri insa l-intergenerational, in normali għet mu visit. Em, la tista la tista tmissu l-persuna la tista tan u ġifiri immaġina daw it tfal jikbru jaddu snin u ma jkunu għattan u l-missirom jew l-ommon per eżempju f'xaħġa iktar differenti f-detention house hija li relazzjonijiet ħaj jiġu iktar importanti. U daw kumma waħda mill-pedamenti biex wieħed ma jirġax forsi jirġa jmur l-kriminalità. Xi ħaġa biex inżid ma' Erika u ħareġ mill- mis-seminar kienet ukoll l-importanza li naħsbu long term. Ġifri, mux li bħalissa għalaqna dal-kriminal għax ekk nħarsu leħ u dikija tabella li kienet t-referi. Għalli t-ismana fuq radio ta' jepjani kamlet il-virgoletti. Għazgħura xmiċat jarawni. Kriminal u daqsek, ġifri. Tfajtu ġokaxa? Tfajtu ġokaxa għalf t-dżmin u daqsek, daħ joħroġ eventualment. So, planning long term. Daħ joħroġ ħafna ħaj joħroġ b'ħafna rabja, forsi kif, kif semmi Erika u koll prison culture ta' minn ħafna ħsara, ġifri iktar ħat tallem il-ħazin mill ħat it-tallem it-tajjeb, kif semmejna l-ewel division ta' 60 ruħ maħamis gwardijanu, per eżempju, memx, memx uqdu jduru maħħom jaraw fuq xiexet jitkelmu, kull ħat jgħamil li jritu da' sekk. Laqwa li jgħamil sigurta. Għalek il-sigurta weħda miex bizzejet, ma trit inti u positive reinforcements ta' pro-social communication, kif tibni relazzjoni xem xe jistanini għan barra daw l-affarijiet, għax long term daw kaj no differenza, mux kem dam maqfuglu d-qasek. Għatni t d-interessanti <güls> għafna <güls> tal- <güls> tal-prison culture e, ta, Nishti nistaqsi jissa forse nistaqsi wara, wara l-waqfa Jekk il-kultura tal-ħabs Malta jiex differenti minn tikta barra U kurjus ħafna u kol dwar dal-li saqsi għu z-zazax kifet tejdu jintom Daw ġew bħafna mistuqsijiet ġifir interesati fis sigurta U u ma -um, konxi jekk il-kriminalita f-pajizna z jow le fajni forsi għabel Daw ma kienu jaraw kriminali kriminalista madwarom u l-mġunata kon xi affi niktar ta kriminalta li tisseg anki fit-troq tagħna dan huwa by the way din nine 12 the discussion diskussjoni complement of the the way il program ta diskussjoni azaza e complement il dwar is-sens ta ġustizzja fis-soċjetà tagħna persunli kunu fa' l fertiltà korrettiva ta kordin, jew kif itnsem dwar. E din l-idea li possibilment testan t iġi introdotta għalix li u koll fajizna ta' djar ta' detenzjoni, ta' fakkar, mi zem din diskussjoni għandi li l-erika mi kalle letti bħala kriminologista, fiħdan rajz, li l-jani katabone bħala psikologista tal-forensika, u bħala jutwerker werker fiħsem aġenzi għandi l-Sandra Miltin. Qabel u għafna konsensasi t tħossu l-kultura tal-ħabs li kem sejħa prezin ta' Malta hija differenti minn ta' barra, ħad jgħidu li ovvjex kull pajjiż differenti, imma kif? Jibbaża ħafna fuq il-valuri u normi għax il-pajjiż stess jaffettwa l-kultura tas soċjetà So, uh, so, for example, Germany and Malta automatically have different cultures. muxin itne, itne, itne itne, bil itnej li itnej fl-Europa. Itnej għandhom il-ħabsijiet bil-prison cultures taħħom. They are going to be different, pero ultimately prison culture would be based on who is the better criminal, who is going to do it even better when they get out, mm -hmm. who is going to protect me, who do I have to hide behind, as man essersh naħseb. Fil-klik e kwaħt, ġifiri. L-ingredienti bazi ċi, has-sigun f'kullħabs. Ġifiri, jafandek ħabsijiet iktar violenti minn oħrajn, jafandek forsi, ovjament, kriminalita backgrounds differenti, pero il-basics huma kolla jem. Ġifiri jem sens ta' isolation, il-li wieħed ma jistax juri l-emozjoni ri t ikun maċo, u ikun. Ġifiri prigjonieri ma jorrux l-emozjoni jittaxħu. Ma tistax, to survive. Ekku. Jaf, to survive, prigjonieri. Ġifiri għattilt għajtu ma prigjonieri, per eżempju, ma' nsemmu kazziet, imma li eżempju beka għoddim l-ohrajn, għaxek tibki ġol-ħabs. Eħe, ma' l-ohrajn xejdu fuq. Eżat. U xejdu fuq. Diki ju li da ma jiflaħx għal ħabs, li da basta għamel il-reħat, imman bat ma jiflaħx għal ġew if you do the crime, you have to do the time, ma t li għal dak iż-żmien. U għasen fija barra, xsepp l ħabs. Pero mbad daw l-istess nis, edom f-sessin, fe għosu għom sejf. Għal jitkelmu daw il-jinaw di These stigmatized, tough criminals. U l-ambient il-li ħaj għamilu mek, ġifiri. Mux għax il persuna minnan fissa ma tħossx emozjoniet, imma l ambjent iġħallum bil-fors jarmu l-emozjoniet. sax inti għandek sentenza ta' tlet snin, per eżempi, jo t l-mara kull-jum, point it-tiqa, fendi ju muvon. Dawġili laqas jibqaw iċemplu l-om il-taddar, xinu l-punt, Tantet neħxu ħajja differenti. Tad-dar ma jkellmu għomx fuq laffariet li għet jġri għaxu ma jamlu xej. Min jgħad ġolħabs ma jkellmu għomx fuq xa jġri ġolħabs għaxu ma jistaw jamlu xej biex ma jinkwetawx xil Allura daw spiċaw izjiet izolati minn barra u izjiet izolati ġolħabs tess. Mbla emozjonijiet minn arman kun kliċe ma t-spiċax mostru

ġili smajt ċaħħaġa simili, jena first hand. Jajdu li mux persona wahda, jima ma nafx ta' kif laħħa, ma nafx ta' ħan irġa naħsib. naħseb. Issa aħna din nissapport jawħ tal-persona u xorta jara il-challenge aħseb u għara jek ħareċ mill bibin tal-ħabs u l-grada tal-ħabs. Issa, we cannot stress it enough, il-nis li jaħdmu l-ħabs edin jamlu l-almu li jistaw okay. b'dak li għandhom. So we are not bashing on the professionals li jaħdmu hemm, però natura tal-ħabsi li. Eżatt, eżatt. Okay. Jien per jiena tħalt biex nivvista hemmhekk kelli x meetings jew whatever, Tejt, wow, biex tiġi għaw kull-jum, taħdem għaw kull-jum. emri riċerki sħax fej juru li n-nis li jahdmu l-ħabs, jesperienzaw l-ħabs, taqsi għandhom sentenza. Ovvijament, mux għall-istess deb ta' xumur l-għura d-dar. ċertu libertà, imma. Imma, murġibni jien mur l-office kull-jum bċertu t-għol. Kif sen għamel xoħli b effettiv? Jiena nejda uja, whatever, għana għabat nebat li jmenzu nittlaqlem. Għax tiġik dik la titugni bat, again, not bashing on them, imma rridu nifmu, plus semmit għabeljani l-offender management. Kif jistaw daw il-professionals jgħatu l-attenzjoni li jishti u jgħatu

Who who is contributing to to prison? Who are the workers? How are they feeling? Eh, person li je at modular hats. Inti ma tkunx tipo working with flowers and rainbows, ma tista tkun you know, plus li tsew overwhelming li tara dawk il-numbri kolla, l-skop un ta' detention house għandek il-possibilta ta' l-offender management. U kollok għammont limitat li inti. Zat, u tista' tamel tailor mate t-foka fuq ma' l-persuna, l-efferċjenza, kem tal-hidmati kif kifu ta' service li. il tal għaxek ta' progress u tamel kuraċ. Xkina ma' kta' l-affarijiet li ħarġu mis-seminar, Sandra? to be honest, xaħġa li jistaqsajta li għaddi biex naraw iktar iġfiri pala xħarreċ minna as in collectively iġfiri. Jina li, to be honest, li preparajta unnek kien iktar jisu minna ħatana pala ġensija xtajna nofru għal din li kienet l-iktarija li il-fat li ħdim ma youth workers, kiena mizzaza ħad jgħat mal youth workers, unnek stajna jenu għamanka bl-expertiz tana. Ma nafxek nistax, perro naqbat f'punt li semmit, ma no, no. met um, kont għet semmi fuq tal-rehabilitation uh, tal u kollox. U, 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 u dini, meta naraw il-ħabs, l-ħabs ma jistax naraħ ġast pala post ta' kastik, ma jistax ikun, għax inti mux ġast kastiga l-offender, tit-tara kif tista' how you can rehabilitate that person, biex meta jiva, meta joħraċ mbaħt, you've got a, a, a different person, mux ħajarġa fl-istess uh, situazzjoni. Ma kif kħetajt, Janika, għandek il-kriminali kompetu bejnietom, minn <coughs> ħajamella r U dikija l-problema, ġifiri x-xol tal-professjonist, ġifiri terapija li kunu għadinjatu, il-kerben li kunu bena, dik sija darba fil ġimma darba fil-ġemma tej, miħiġ bizzejja, taċ dan un ħajmur f ħajmur fil-division, fejn huwa totalment koatiku, ġifiri, U l ma jgħatta xwit ma jgħabba xwit ċumija u persuna, skont kif jiddiskrivi huma isu isu ġungla, ġifiri. U ma kiddiskrivu ġifiri pala ġungla. Ekku, ġifiri jinti isa kettat il-skills illi fejqet palissa ma jgħadmu, bat jahdmu forsi t-lessin uħra ma taħat barra ma ta'melx sens. Ġifiri, persuna jkun rriti pratika dak li għet jitallem, u ma nistax nkun f fterapija f-terapija vulnerabli, mbat wahda rrit nerġan il-bess il-maskla. U nerġan mura barra, il-terapija ma taħdimx ħdim lanqas. il-fat li l-ambient fiħin nifsu mwix terapeutik, dik ta' mell differenza kolla. Ġifiri, aħna ħafna drabi anka fil-program ta'na wara da' snin kolla nista' u ġifiri natu opinjoni fuq xie u ma' jahdemx. Il-fat li għandek il-sistema li hija fejn għetjiex persuna taħdem hit fit mal professjonist u jekk kem intervent qed jekk ġara xi ħaġa aħna nafu bija. Allura inti qed tara kif persuna qed jirrispondi għal dak li enti qed ittieħ. Mhux sempliċement iwi kollox tajjeb u daqshekk, tkun qed tosserva wkoll kif qed ħaddan dawk l-skills. Qed issemmi dawn sessjonijiet li jkun hemm mal-priġunieri. Meta l-priġunieri jispiċċaw solitri confinement. Dawk is-sessjonijiet jispiċċaw il maġġor parti iwa. U kif tarom li għaffet u l-preġunir? Għax inti mux sempliciment tajt u għandek element għaxan seħlu ta' solitudni mil komplement ta' sħabek kriminali. Ma' f'daqqa wahdek f'darba fġema kontina ta' ftit support dik li f'ta' u kol. Ekku, Vera rarament li naf bijom il-li xorta jkunu jistaw jitħlu jintervjenu. Mbatt wara maġintom, mbatt eni, dus pitċa dak zmin, U komplet bis-sessjoni. Xikunu r-reperkissjoni, per eżempju, tal-ibnidem kien f-solit il confinement Efem, jiena minn l-isum id-diskussjoni li kolli mal kollegi ti għajna raħħafna ħafna u kolli li jem ħafna firefighting. Ġifiri, memx terapija, essaċ, daqsek, in-depth fejjitħol l-aspet kriminali, imma jem il-firefighting ta' xinu jiġri on a daily basis. U għed forsi għed hostin inġustizja, u għed forsi għed jistenna jina ta' xoħl, u għed forsi ġifiri memx jessaċ dik in-depth terapi, imma firefighting tal-ġurnata xikunet jiġri, u s-sapport ovvijament ta' xikunet minnu persuna. Ma' nafx xtax t-kommenta fuq il nejt. Efem, jekk kena nġbru l-kommenti kolla, nistaw naraw l-importanza li kunem a communal environment u mux il-ġungla li jisemmu mumajow, per eżempju li smajt, kif kienu jajdu jeli. ċimiterju bin nisħajjien. Għalfej ċimiterju umma. Jemma konġurħab, ġivin ta' mżu tejdu. Ta' għol ta' enerġija, jina minnet jismani u għet jisħalli reġja u jissa trilli out of context. Kull darba li m in the sense of a meeting or whatever, lo għallħċċ darbit <left> l-darbit, mort pala <Christina> studenta kriminologi. ni fil bachelors uh, Eċi you know, dressing <laughs> like, bis sunglasses ready for action, <zeń> you know, feeling FBI. It was interesting. I really enjoyed those three days. Issa meta nidħol, però għandi il-perspettiva u nisma l-istejjer first hand tan-nies li għaddew 13-il sena mġew, jimma ma nistax inħares lej il-ħabs l-istess, għax anke ġest tidħol mill-kurutur, miex l-istess kurutur fejn tħalt minnu bħala studenta, għax issa għandi dik il-feeling li naftit minn dak li għaddu minnu. Steps and depths. Bli għattet zgur għat kisser l li jisul ħabs l-ukanda, xe minn jisma ċifri ta' kem jisul għal-ħabs, u mela jisul għanna l-ukanda għal dawn il-personi. Ma nafx, t-dux kommentaw fuq meta jkun għamda tibta kommenti. Well, <m Sword> um, to put it nicely, Ara, again, not bashing the people working there, pero il l-atmosfera tal-ħabs triti jew ma triċ b'xi mod ħa is-sens tal-identità vera tiegħek, tista' tagħmel adoption ta' identità ġdida, tista' tingħalaq totalment fik innifsek. The point is li your true self titlifa. Um, u izziet mhux se jkollok sens of belonging, għax inti diġà fis-soċjetà ħassejtek to decide for whatever reason ħassejtek marginalized it was ascendem, għax ġeneralment ek jibda il-ħajja il tal-kriminal. So, hemm dik no sense of belonging. Sabukħati, mort il-ħabs, ok, kellu mi we're not justifying at all at any stage are we justifying. Pero, issa tħalt il-ħabs, izjiet u izjiet mandiġ sense of belonging ma' soċċeta. u rrit nara kif rrit ħanġib sense of belonging ma' xie klikka u biex nu proteġi li l-nifsi. Going back to not being true to, your, to yourself. Għall-identita. Għall-identita. And to top it all off, sense of purpose. Għajd lix sense of purpose jikollok jek inti blemile kħiġifiri tibqa diħelu ħieċ il-ħabs, again, not justifying, imma sense of purpose xinu għalik. What is your sense of purpose? Biex jekom li ma li di toħroċ ħafna. L-ideja ta' nisem barra li jappunittiva biss. Ġifiri, aħna. Mux Rehabilitativ? Teknikament, inti sentenza taħabs, ħabs toħodlok il liberta Mux toħodlok dak kollu li semmi teħrika, il-sense of belonging, l-identità tijak, il-sense of purpose tal-ħajja tijak, titilfu, mux dikija sentenza taħabs. sentenza ta' ħabs, ija li titħedlek il liberta Isna kważi kważi li kiku xaħat kollu xie PlayStation ġol Ġol isna nax il-lussu kbir u dawk maħħom u ħagġru għom u daw laffarijiet. Mela għedin fi zmin il evu. dak iż-żmien forsi kienu jgaraw il-ġeber u jihdu pjaċir bl-spettaklu ta' tuħtar ras u daw laffarijiet. L-lum il-ġurnata t semmejna l-ewel jridu nħarsu long term. Ġifiri dan jista' jkun orrajt rajt ta' mill ħajtu mizzeri għal dawk il-ftit snin, mux biex naqbis għal-persuna ta' ġifiri l-ħazin li għamlu u għazin u għandu jħet ipatti għall-emilu, imma ipatti mux billi tamillu ħajtu mizerja, patti billi jifem il-ħsara li jgħamil u jiddeċidi li jgħamil xaħġa differenti li jgħir-reforma għanna dik li nishti u dik jgħal ġustizja riparatriċi li naħdmu għal persuna li tara fi zbali li jgħamlet u xtista tagħmel biex ma terġax t-repetijom. Mux nħagġru għanim persuna mim li jarrabja lejn il-soċieta iktar ma diċi darba ħat il-persuna. U għahna t-nejdu l-għalli jinti minti xparti minn soċieta. Mela l-urek jinti minti xparti minn soċieta. Darbohra ħat taħsibaj jek terġax t-wagġax il-ġaħat jow le, jek jinti ħat ma jatikas jek li jek ħat uqqat t-tikas x-vitmi ħat uħlo. Daku raġunament li jinħoloq. Għandkom id-dija dwar il-vitmi, għax uħlet li, il-vitmi x dwar id-djar ta' detenzjoni. Fis-seminar għanna kena l-opportunità li jukol nistidnu nis mill- Victim Support Malta fejn ovjament qabel ma għamilna dan is seminar fl-imkien s-sidinnijom biex jitkelmu fuq il-parti tal-vitmi, pero spiegajni l-om fuq xie xaħna n nimmiraw u s-seminar in ġenerali. u der li kienem respons tajba, ġifiri għahna ovjament ma naħdmux direttament mal-vitmi, ma naħdmu ma l-agenziji li jaħdmu mal-vitmi u u respons kienet tajba ħafna, ġifiri jider u kol li dan il-kunċet jistajjen lil-vitmi l-li, ovvjament jafu l nies illi weġġawhom qegħdin jaħdu biex ma jirġgħu xi l ħattijħor fil program per se m'hemmx imsemmi victim mediation dak jieħdu ssibu dipartiment ieħor. Però ovvjament dik qatt ma tiġi eskluża. Imma l-fatt illi l-vitmi barra jkunu jafu illi l-offenders li weġġawhom qegħdin jaħdmu fuqhom infushom biex ma jerġgħux u qed iħossu r-rimors Uwa pass, pas, uwa pass għallin għas. Jek yeah, nistan zid spunt um, ma l-għak li jattejt. rigwajt tal-vitmi. ħafna vitmi ta' kwalinkwa -qua għagġir, pero speċament tal-violenza domestika, ħafna minnom iwa il-kas jipruvaw in a way of the po' jow naħfrila. Min ħabba l-fat li jem il-biza li da' jek nibbatu l-ħabs jow jek nibbatu l-ħabs, meta joħroċ jow toħroċ, ħati iġi għalija iżjed bis-saħħa minn qatt So hemm dik il locking them up. Jekk il-persuna tkun taf li ismajin dal-persuna li kieku mhux il-ħab sejjer biex jaħdem fuq nnifsu. Number one qed in hekk li dak li jkun ħajkun li jaħdem fuq nnifsu, mhux ġost joqgħod bil għeda u żmien jaddi. And secondly, it adds that layer of protection għal vitma Mletejt, um, all right, minnis um, li jafu b'dak li ġara, edin jafmu partikolarment b'dak li ġara, so it, it is a safer feeling, it doesn't solve. U li imma. Imma it's a safer feeling. Et nsemmu zazah għadu sem f'dan <laughs> il-seminar li saranki bil-kollaborazzjoni tal-ġenzija zazah. Iż-zazah iħossu l-istidet il kriminalità Nasab il-news zdiet ħafna. Ġifiri, għabel forsi b'nidem, jew mġlida fit-tarf tar-raħal, u nafu ħana tar-raħal. U s-saf daqqa wahda, Malta kolla taf li ġonof il ħamrun għabdu jgħatu bil-pajpijiet. Maq, statistika eżatta jekk zdidiċ il-kriminalita jew le, ma n pero Diki waħda mill-ikbar xus, illi bħalissa kull news li tisma' waħda mill iktar fatturi li ħajfukaw fuq huwa xi kriminali ta' saru dak x'ħaqgħu u dak u dak ġi arrestat u dak ħall bejl u dak hekk, ġififieri kważi kważi il-kriminal ta' qidgħad daqshekk viċin tagħna minħabba l-medja wkoll mbatem il mistoqsija ta' il-kriminalità mhux perse żdiedet imma bħala numri m'għandniex għax mbagħad trid tara x'tib ta' kriminalità żdiet però. So did the thefts increase or did they remain the same? Do we have new types of trends? So għax għanna iżjed jew għax għanna modi ġodda ta' kif tistir is-ser. Plus issa għanna ħafna iżjed awareness fuq ħafna affarijiet differenti u għanna iżjed servizzi għall-pubbliku So, zdidet il-kriminalita, jo jow zdidu il-rapporti. <coughs> <neum> so, ma jmħafra mistoqsijiet. ċertu studi jem, eh, pero up-to-date, up-to-date, nistaw nfajru n-numri. Um <ħn endpoint> <laughs> Le, u l mistuqsijiet li għandi, naħsa forse t-istudġi bajani kapħala esperta tal-forensika f'dik diklija ta' psikologija. Isu b'nidem xie waslu għax għabel għan t dwar kriminali kompetu maċu l-xieġi, firjem li li għajsu ta' maċu, xie wasal b'nidem biex jispicċa fil-kriminalità. Forse jenna di l-ideologija li jgħam introbija ħazina. Ma naħseb li mux biex. Għaxan kjem ta' tara kriminalità l-ekim sejħak minn s-sejħazba il white collar, Għaxan dek il-blue color, l-white color, minn s-sitt niftakar. Minn low levels, naħseb kwan tamil tom, jgħin ġifri l-uftit, mux ħazin. Għana f'kull kas jisudijem nistudijaw dak li nsejħulu il-criminal carrier tal-persuna. So narawx fatturi li waslu l-persuna u jem teorijis. Għaxi ġifri. Dejja bistanna tendenza li nifuka fuq nis li forsi kienu ġejjin minn background in as minn ħattijħor li jistajkun li l-maġġor parti ġejjin minn emmek. Em, pero fatturi differenti jinvolvu Apparti minn hekk hija skont l-interpretazzjoni tal-persuna, ġifieri aħna fejn biex naraw forsi xi trawmit kien fil-passat, jista' jkun li għalija din l-esperjenza ma kienx trawmatika l ħadd kienet. Jef kellu esperjenza traumatika li qatt ma eżempju xi ħadd ieħor li weġġa' l-familja u dik baqa' ġorra. Ekku, ħafna drabi l-ikbar fatturi jkunu l-iskola pereżempju li wieħed ma jkunx qed fil-klassi tal-iskola u jibda jfittex ħbib kbar jibda jiġi użat il-persuna biex jidħol fil-kriminalità. Un bat għandek li xuta l-addiction li hija problema kbira ħafna u naħseb mill-lum il-ġurnata għanna iktar iddeja, iktar libera ta' xini droga u li jina nistanuża droga ġifiri narawa ħafna iktar viċin ta' għana, specialment iż-żazax u dik u kol tista t-wassal, mux għal kullħat, imma wahda mill ikbar fattur tista t-wassal għal iktar kriminalita. Għaxum għat jitħol s-ser biex s-sosni l-vizju? Ekku, Eżati ġifir iktar ma vizju ħaj jizdiet, iktar forsi ħaj kunem l-elementa kriminalita u kol. Mun bat għandek fatturi bħal frodisti, per eżempju, li jem iktar għal kilba għal poter, kilba għal flus. Ġifir id-dakum għat jieġu tart. Was għandek sex offenders, għandek il-bdofilja skont il-karatteristiċi tal-persuna. U mbagħad hemm min ikollu minn kollox, hemm min ikollu vjolenza, hemm min ser, hemm min ikollu traffikar u droga, ġifri hemm min ikollu naqa' cocktail ta' kollox ukoll. Interessanti ħafna għaliex kif qed tgħid inti fatturi differenti li jistgħu waslu għal dan kollu. Mil-punt kollu kien meta saqsejtkom jiena rajs x'tagħmel u qed ngħidu fost l-oħrajn ukoll tippreveni. Naf li intom taħdmu wkoll mat-tfal fl-iskej, fat Sandra se u ukoll. U dak li jkun forsi tgħid il-ħabs, it-tfal, dal-background li forsi jkollhom trubbija tajba, daw għandhom xi jaqsmu bħala ingredjenti flimkien. Mela, waħda mill-ikbar branches li bdejna naħdmu fuq għadden is-sena għanna tal-education, illi ddaħal fis sistema edukattiva billi indirizzaw il-Form 1 skolla illu ma tijidu l-om 7 jadirli tal-gvern daħlu fil kurrikulum jidri bil-fors? Ezzat, ġifiri l-lezzjoni jappartim mill kurrikulum kollu u anka jistaw iġu mistoqsijiet fil ezami u koll fuq. Ġifiri ma jistaw xie għafri l-lezzjoni. ekku. U l u għal nibdew narfu l-izzazah ta'na fuq xinuma il-prinċipi tal-ġustizja riparatriċi. Ġifiri anka sempliciment li mux nikkondannaw, imma kem jistajkun naraw kif ħajkunem dak il-healing bejn naħa u bejn oħra. U jitlu fil-azzjonijiet u jkunem mizziet minn daw ġifiri tled darbit kull sena. Um, ġifiri f-sena wahda, wahda lezzjoni fuq din l-specific topic tled darbit fejn iż-żazah jkunu tiġu iktar ewer ta' xinu ħabs minn mur il-ħabs għal xiex u l-ideologija iktar ta' restorativ, ġifir li għan namlu iktar ovjament healing fejn jitħol il-ħsara li tkun saret u anka hemm iktar relazzjoni iktar viċin. U possibilment tegħin il-dawk l tfal? l il illi għandhom ġenituri u persuni fiċin taħħom illi għedin jiskontanu sentenza għal forsi sħabom. U ma jkunx hemm dik l-exclusion. Eżatt, tiġifieri n-nies li għax għandhom familjari mill-ħabs neskluduhom, ġifieri qasek x x'jaqsmu, li jkun hemm iktar ukoll konsiderazzjoni tan-nista madwarna u li nerġgħu naċċettaw lura fis-soċjetà. Aktar sens ta' ħniena ukoll, kif kol, tgħid inti sensittività, għax forsi kulħadd jgħid li hu Kristjan u bat jinsa meta Kristu għal kont il-ħabs, u rġejtu z-zuruni. Dan u għabaj fadlinna aktar, x-niddiskutu nistidinkom biex għardin il-waqfa tkunu maħna biex nkomplu l-axar parti ta' għabaj di għaj. ikompli niddiskutu dan il-sens ta' ġustizja meta bniedem jgħamil il-ħazin u jgħak meta jgħaffacċan bat il-sentenza tijaw xieġri minnu għara. Bħala rajz, Meta għandkom realtajiet ta' nies li jkunu ħirġin mill ħabsk skonta u sentenza u dawn ma jafux x'ħajabdu jagħmlu b'ħajjithom issa. Kif titlu intom anke f'dak is-sens għaliex na, naf eh, kont anke tkellem ma' xi ħadd, pereżempju jsemmi ħafna l-Fadel Franco li kienet mill-kofondaturi ta' Rajz illi għenu taħ dinjità ta f'dan is-sens, rajz ilhom il-ġurnata għal dawn in-nies li ħorġu minn hemm bla tama. Kif jgħinhom? naħseb il-fat li jett bla tama. Rajz, eżak dat, rajz. Mux ġas li taħti t rajz taħti tama fik nifsek li inti tista sipri il-motivazzjoni fik nifsek biex taħdem għal-ħajja ħjar. Rajz aħna ma naqdux immorru bil-platt imsajjer bli kellest everything spick span ha kull cool cool, cool jum literalment umma jipreparaw li kell taħħom so aħna pala rajz jintu għom lodda għalli għada pitada umma jkunu independenti fil-soċjeta so għammek kumbat titħol it-tama it's not false hope, it is a tapping into your resilience għalli jinti tkun vera um, is postok fi s-soċjeta. Eku, cool, u cool. s sense of belonging li bdiet is-semmi Erika l-ewwel li ikunni um, ikun es, bis mhux waqt li persuna tkun il ħabsta ta' ġili anka fil-ħajja ġenerali tal-persuna, sense of belonging jiena min jiena, ġifri terġa' -ja, l-ewwel ħaġa -ja, proċess tar-reintegration.

tixrob mit-tazza tal-ħġieġ, kulħadd jiġi bil-mag tiegħu, dik l-ewwel ħaġa li tispikka li kulħadd għax aħti ħaġġib mag ta' ġifri dak il-mag għalkemm għalin dar ma jfisser xejn. Dik hija l-identità tiegħek tal-Inter, pereżempju, jew jien nafta Ronaldo. Number one dad. Eh, jew jiena beda jifraħ niftakar il-mag tasal l-office jifraħ għax għal ħaġa Dak ix terġa t l l-identita l-persuna d-dinjeta l-iktar ħaġa u s-sens ta' familija. Ġifiri għal-kem maħna xortanna l-boundaries professjonali għana pero u ma' ħafna li jisna t-tini familija <behaviLee> taħħom, <begun> għax nemmnu fijom. Issa so, u dak li jkun residenti jafu li huma jridu jagħmlu x-xogħol wara kollox jiena qed noffri lek idejja sta għalik jekk jew le. Huma jkunu jistgħu jagħmlu anke xogħol fuq barra f'dan il-punt? Eh, eventwalment l-ewwel parti tal-programm hija fukata ħafna fuq ir-riabilitazzjoni. Ġifieri hemm numru ta' sigħat ta' gruppi li jammontaw għal kważi 300 350 ta' gruppi li qas persuna li qatt m'għamlet xejn fajjeta hemm barra ma tkun għamlet un u numru ta' ovvjament sessions differenti ta' terapija. Un-baħt eventualment jħorġu jaħdmu, ġifiri, apart li huwa employment training, daw wara li jispicċaw is sentenz taħom jistaw jibqaw employee emmek, Jew inkella jiftħilom bib għal employment differenti, jow inkella jiridu jitalmu xi sena, per eżempju, għajamlu xi kors ximkien. imkien so jiftaħ dak il bib u kol. imma fil komunità barra, mux ġewa, tamel il-xol ġol-dar, imma toħrax taħdem barra u plasek dak li kun tibda taħal muxi ġifiri taħla 16 taħdem bil-ktieb jekk inti self-employed taħmel il text return u l-VAT u daw laffariet li dawk laffariet ħafna minnom ma jkunux xiafu għom għax dik il-ħajjak li kunu jiexu qabel ma kienu jisiru biex inti t integra ruħek fi soċieta kem jistajkun mod sħiħ U kif suppost, biex ta' timxis konti regolamenti u kolu dak li kun jibda jitgħallem jimxi mar-regoli, mhux u hija l-aqwa li qed l-flus daqshekk. Dak huwa punt vera importanti. Ir-rajz jew xi tip ta' kunċett li ħanasbu fuq għal futur l iskopu għal r-responsabilità u l-accountability. So it's not a matter of oh miskin ja ħasres ma' hija u ħansibulek post It is far from that. Jiġifieri jekk in-nies jgħidu l-ħabs su hotel u r rajzi su xi resort, very wrong very wrong, għax għalla volja l-approaches ta' nomma differenti, mu fokus l-għatom communal of practices, kif bjena semmu imma jisir ħafna interpersonal work, ħafna, and that's not easy. Nimmaġan għandkom waiting list, għaxin tomet u palis għandkom 10 personi, Emma jekk jemman għafkjem il-personem fil-ħabs, għax man dististatistika u d-demi, 10 personi mux ftit. Imma l-menu għaxar personi b'individual. Imma l-immaġin ikunem waiting list, jow nis li t-istenni għu li. Ikunem nis li along the way jintilfu forsi u koll, ġifiri mux kullħat ħajaddi mis-sistema tar-rajs, fortunatament is soċieta u koll diffiċ li taċċetta d-djar bħal tana. Ġifiri dik wahda mill-ikbar. Ġifiri soċieta diffiċ li taċċetta d-djar bħal Ekku, l-għazza. Għazza, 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 għazza

bil-kriminali nerġa' nuża virgoletti tal-ewwel ma' xi soċjetà hekk dawn in-nies. Ovvjament ħatibża'. Għax m'hawnx biżejjed forsi edukazzjoni fuq il ir-rehabilitazzjoni. Fuq it-tifsira ta' second chance. Għax jista' jkun second chance, it sounds easy, it sounds lighter ma sekin ċans kif dejna njidu ħafna ħafna xoħl sa kem dik il-persuna jista jgħacċessa dik il second chance. Forsi nizġem il-punt ta' tru li jgħidu kif jgħid il-għal malti, jgħem intu jgħed ma' mux kwadru. U jgħem ħafna element ta' bizan, ġifri nistan kollik tar b'nidem ħanin, mim li modrija, imma maġi sempi għadni maħfirċ il-dak li għadu kif għamel dak lat jgħu jimmim li rabja i fuq. Għax ħafna drabi li jiġri li ma' mrux distinzjoni bejn il-bniedem u bej l-azzjoni. L-azzjoni tibqa kundanna bli dejjem. Imma il il-bniedem li wetta. Dak lat, jibqa separat minn dik. Dak għandu t-tama li jista jimbidel, għandu t-tama li jista responsabilta, għandu t-tama li t-preferi kollok ċittadin u neighborti għak jiex ħdejk il-lum il-ġurnata għu responsabli, sa, għandu xandu fil-passat tijaw, ma l-lum responsabli mill-li ma jisir xejn għax ma ma jistaw xikunaw servizzi bħal ma għetin ta' detention house u imma fda xorta ħajib għal neighbor per eżempju, ziferi s-soċieta tiġi aħjar bis servizzi bħal ma namlu għahna. Samin fader Franco, fiħdan dan rajzi, emxie tip ta' spiritualita' li jirċivu il-residenti? il, il, il residenti U għaktar spiritualita miftuħ, ġifiri mux bil-fors religjus, mux bil-fors fuq il-religjon kattolika, imma emm elementa spiritualita għiva. L-idija naħseb li bniedem manki jaħseb fit fuq un-nifsu, dik l-idija kifet tejt inti ta' kuxjenza li għakam il-ċaħġa ħazina, mux jisu xej, mux U għanka għanna suġġetti bħal filosofija, per eżempju, li jitlu iktar fid-dettal ta' dawla f-fari, ġifiri ek kun għetnaħtu program holistiku ġifiri għed taħdem fuq aspetti differenti tal-persona. Semmejna ħafna dawn id-djar ta' detenzjoni biex <p> nibdew <-m> anki nikonkludu. Kuk għal nistaqsikom, <risque> li li mid-djar li għaparti mill ħolma li t-isti u li eventualment jenfet għax kunem nis li jistaw jaċċettaw illi d ġejjin nis biex jirrelbetaw ruħom. Em xolmi xol li taraw fiħ dan rajs u anki mod personali pala professjonisti. Nistaqsija tajba? Se kona tajbin. Jena na surprise għatma għatma ti għaftuħlom, fatti dejem meħlobina, għana ma namlu xjolna biz, ma ħafni ktar minn xjolna biex dejem naraw kif għan izviluppaw. Xaħġa ħara li għedin fukaw fuq għajja larfin fis soċieta u riċa u t-sosajeti nalmu s-soċieta li minnu interessat, ovvjament, mux biz friskejja li ġifirem mek fej etno izzar. Imma l-adulti u koll courses, korsis, għanna working with offenders, li huwa no working with offenders? Huwa kors fejn et jarraf personi li forsi mu idea ta' dan, dan il-kontest, xie wassal persuna l-kriminalita, xinu no għal bżonnijiet, u xinu no jisiru, x'għandna xanna bżonn namlu biex nindirizzawom. E, Mħġifiri. U no xanna bżonn namlu. Lawtriċ fil-soċieta <laughs> u importanti. L-ewwel ħaġa naħseb l kbar ħaġa li se tagħmel li taċċetta. Lura n-nies illi qegħdin jammettu li żbaljaw u jippruvaw jagħmlu differenti. Għax ħafna drabi nkunu aħna stess il-impoġġu il s f f'periklu għax aħna stess inwarbuhom dawn in-nies. U għarfin speċi fejn jidħol fuq livell prattiku, ġifieri ta' xogħol, ta' banek, ta' insurances, em, li wkoll joħolqu barriers, ġifieri da persuna mhux għamel is-sentenza tiegħu beda minn clean slate, imma jibqa jisib il-bibir maluqina l-uqina il-ħabs. Meta għessa. Għax fi... bank ma jħallikx, tiftaħ kont, per eżempju? Jħallik kont, imma bħafna restrizzjonijiet, ġifiri skont il-kas, skont il-persuna, imma tibqa b'dak il-timbru għax jibqa. Għax il jisek? Ekku. Il-katina bil-bocċa kif naraw fil-films. So il-fat li għallin għasis soċieta għattifem persona, xwassala zammer rejat. U li jem nis differenti, għax muxkulħat kullħat l-istess, semmin forsi u responsabilta, min għadu ma wasal, min forsi għati rehabilita u u min għadu mux daqsek. Imma dawk li għati rehabilita u kif nistaw naċċetta mlura. naħseb għu għahda mill ikbar ħol mill-li rajz għad t l Fil-kastijak? li nifmu flimkien jew insibu xi tip ta' definition kollha flimkien pala soċieta ta' xi firi ġustizzja u xi ġifieri second chance. Naħseb hemm din il-fragmentation għax imbagħad tibda tisma' xi ħadd jitkellem persuna any person in society u tibda tifmu l-biża li jkollok xi ħadd lura mill-ħabs bil-ftit li jaf ovvja ħajjeb. U anki minn Titkelmu fuq il-prison culture, jgħidlek, ma tarax jien issa ħanġib il-xaħat. Jgħod fi triq tiegħi li dakin fil-ħabs u qed jgħid ħanoħroġ hemm barra nagħmel xi But that's the point, that is the prison culture. Oħroġ lill-persuna minn dak l-ambjent u ara kif tista' titkellem ma' dak il-persuna. U x'inhi ġustizzja? Ġustizzja miex li taqbad il u twaddbu l-ħabs, that is security and lock up the key imma għadha da dajaf joħroġ. Il-ġustizzja vera u di nejdu il-ħin kollu ta' tna Il-ġustizja vera miex ġas li xaħat jinstabħati u nibatu il-ħabs, għaxum bata' s-soċieta x-ġustizja mlej s-soċieta u koll. What happened? Absolutely nothing happened, we just locked the person up. Il-ġustizja li s-soċieta tkun un li kolla fl blendi ta' jit kolla wanka. Normal members in society, naħnu flimkien ħalli dik l-istess persuna ma terġax titħol il-ħabs u għemmek jessir il-ġustizja kem lej l-individu, kem lej forsi l-vitmi li kellu jow kella fil-passat u kem ma l-futura soċjetà għana. So what is justice? We have to rethink it. Għandek għi kommenti konklusivi? U biex il- tal-axħar ija li jħna rdu naraw mil-bidu, mil-bidu li persona tiġi arrestata, mux minn minn ta' t-sentenza, ġifri dak il-proċess mil-bidu li n Ġifri li dinjeta meta jisru l-arresti? Mux għax dinjita jow leġ, imma ċertu proċessi jistaw joħol u iżjed rabi, jistaw joħol u iżjed sens ċertu forsi kazijiet li jdumu ħafna biex jinqataw. Emmek persuna jaff liħaq l ħajtu dan, imma għax ir reħat li għamil u xorta sentenza ta' ħabs, ħajkollu jimur il-ħabs. Ġifiri, mill bidu Emmek memx għax ta' ġustizja, jek bnidem ħajtu, r reforma ruħu u sejjer. Lejleħ, la lej s-soċieta, lej ħat mem ġustizja f'dak il-kas, mm -hmm. em kas li persuna ħaj uħroċ ħaj s sentenza tijaw, ta' xi ma nafx il-sena, he did a lot of interpersonal work, pero issa ħaj jibda mur biex jisma sentenza that's been pending for the past 14 years u jaffi ħel ħabs. Sentenza uħra ta' ħabs. dan għamel il-proċess kollu, il-rehabilita' ruħu, Ijed fil-proċess li forsi Janka ibiddel iktar ħajtu jibda ħajtu differenti imma għandu di kundanna fuq rasu u dik ma tejnx ovvjament għaxu għed taqtalu għalbu jiet mela jina għanerġa il-ħabs ma jtezzbel ma namel xej. Għafna spunti interessanti għandkom xieħol personali fuq s suġġett għastjant għafna fuq rajt, bħala Għax, u jess, affasċinanti, ma ta' kriminologista, u li t-istudja il moħħ ta' kriminal, f'dak li huwa forensika, neħi talija, jena xaħġa affasċinanti ħafna. Għibir maħi. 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 Għibir maħi toqol ma fċertu mwata din naħdmu bittama u kol, it's a very taraw nis illi u ma ta' suċċess, għax aħna forsi jen barra li nirrapportaw, nisimaw biss. Ma jħġuċ rapportati l stejer ta' suċċess, jina lija jekk mena xiraw kol il-qat persona wahda, Ovvjament huwa ħafna iktar ta' valura għax għandek inqas vitmin as kriminalità, imma mhux dik il-persuna waħda biss għandek il familija kollha tagħha, ġifiri ma nħarsux bis lej numri ma nħarsu lej il-valur ta' xoll li kuna t-sir on a personal level u U kif għan biex nisimaw ktar t minn daw? Grazzi għali kelli fuq dan il-program, per eżempju, ġifiri ma jkunna u diskussjoniet u għarfin ta' xe pożittiv, pozittif, mux bis sim maqdru u xma jissa u dan, imma naraw ukoll li dak <gibkanam> li għet t ħafna minnu għet ukoll. u koll. Eku, jalli kuna maqtar personi li kollom esperienza f'dan il-sens pozittiva, għaxi kunu raforma u ruħom, u jkunu l li jitkellmu bir bil kollha li għandek meta titkellem tkellmu xtafla t fuq il media jekk inti għandek kollegi li forsi ma jafux il-passat kollu tiegħek, jew familjari ħerġaw jgħaddu minn dik id-batija li ġew jisimgħu titkellem fuq kif u għedġajtom imma bil-kelma tagħhom ikunu qed jagħmlu ħafna u ħafna ġit u qed n dan n-iġti illi għek s s s s s s l-esperjenza ta’ s s s s s s s E, sentenza ta' ħabs sa' plenuna minn rajs dak iż-żmien anki grazzi għal fader e, Franco anki sistra Adel om, u, e, mek, din, e li ju jirringrazzjahom ħafna. U hemmhekk u jitkellem dwar kif fil-faċilità kortiva ta' Kordin iħoss illi kellu esperjenza ta' Alla, ġifieri emmek ħass il preżenza ta' għalla u għanki xos li min emmek imbidlet xajtu maġdin dinkom biex tisimaw e, din l-intervista u batistawt tkomplu għanki segwa fit totalita ta u fuq Newsbook TV għal-ċtajpe infakkar fakkar illi għal forsi li għabdu l-program biex minnu iċtu jusek kollu. faċ ħafna on-demand online titħol Newsbook TV u sejb by the way b'mod sħiħ anke għal minn tixxer jaħ tajjeb biex nagħmlu naqra aktar kuxjenza. grazzi. Grazzi ħafna Erika, grazzi ħafna Janika, grazzi ħafna Sandra tal-kontribut tagħkom, li kien program interessanti ħafna u kif qed inti jekk ilqatna persuna waħda minn dawk kollha li u koll, bizzejet. Jiena Gabriellija, Lija, Nal-qodin il-parti, nisimaw l-esperienza taċisju, dan dannet tant il-komplementali li tajib. Għara ġemma tegħin jgħet uċċirfu ek fuq s-sodda. U b'dajden ħos, ċat, jessu għet jgħed li ibni. Ibni, jessu da' sekk. Da' sekk, mursak nizja, għan it-kalman għara, għad ċemmu l-knisja għat-tina għas-bistna man barra ċemmu, għamal l-knisja. Għattem maħamur, għattem xeħna għarġ barra minn ġaċċalla. Għarġ minn ġaċċalla, mort il-kappella, tħalt il-kappella, minn għoddim u dħana, rrasi baxxu, daċ konti li il-knisja, għaskud nafkuf għanna ġiexiem ġew. U konta d-għat maħmur ġo knisja tal-ħabs? Da. Għunim xie il-kuruturek u mort għoddim l-artalizat u kufu għalli jitraż il-fuq ek. Rajt il-Kristum salla fuq il-salib. Nfesċet nekpi. Tant kien pejt, ma s-sax nijaf nekpi. Tull u d-disa kolla. U dak izmin, il-kappellan tal-ħabs, Fader Franco, rani. Niftakar nizel ma fuq l-artal, wara. Tap-tap li fuq spalti. Għallibni, libni. Għalli -lib xandek ċandi, xandi fader għatlu, ċandi, għatlu għemmara, mitu s-salna palija, għatlu il 40 sena na bodu l-darraġa għatlu fader, nitolbok, n-er, għatlu nitolbu skuza, għatlu l ixtiqnit qarben, għatlu ma nafx għatlu xanqer, għatlu xil-jazz minn kollu, għatlu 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 xħassaj dak il-ħin ma trajt il-kurċifis? Xħassaj d-dwajja għbar, għaxet nara l-darraġa li mietu u s-salla palija. U jen għetna bodu, isni minar ebda ebda raġuni, jivni, jtu maħħal kollox fieħ. Kollox maħħal fieħ. Jivni kellek rabja l-alla. Kellek rabja li għax, xħad l-għamma u l-missiri, konna d-nazar. Għatti għamma nafim. Ma kwaħda, jow. U għadja il-ħabsu tortament. U ma ta' l-ħabs, għaddi għohra ma ta' l-ħabs, għamela, l l missieri, batna l-ħabs, għaddi għajba għol, għaddi veri għobni għall-għalin, għasamma u U ma ta' rajtum salla fuq s-salif u tlabtu fader Franko biex għarbenni, fata għatta bernaklu, kjed il-knisja kappella vojta, kontu jena għu fuq l-artal, u għarbenni, kif għarbenni ħassejt dik dik tabija kollha li kelli fuq spalli, dik id-dwejja kbar li kelli sparixxaw, ħassejt fer kbir ġewwa qalbi. U tqarbent mxejt lura ftejt u poġġejt beqda' fuq il-banku, kif nagħli il fuq hekk. Biex nirringrazzja lill alla Ma il-kappella fis-saf, hemm miktub, klem bil-latina. fader li dak dakke klim. klim xinu jen. għal dik t-fisser. Intom li t insabum taqlinu m-niktin. Ejje għandi u jen n-sarrakkom. ċiġ mil ta klim. Għek għamiltjena. Mortem mek u vera t-nħos ferħ kbirġa u għajtin. Għarringrazzajt l-fader. Għek l-fader għad U għafix barra mel-kappella l-proġeneri li rauni n-nikpi ġoħl ġoħak knisja U n-nifraħ barra, l-dubjasbu għed n-nitlaf. Ēeħn, għed tambulli. Għallu li, n-ti, għemġaw dikpi, għaw barra, għed t-ħar, ġaralek. Ġaralek, għed t-għukku taħf, u x-ferħan di f-rħajat jiebħal-issa. għamma ġajt s l-alla ġoħak ħajti.

ma nafx minn fejġiet minni imma ili għaxar snin u blamment naqqas naf kif. Ktibtlu kont ħabibi u tliftek. Tliftek u qadma fittixtek. Kont irrabjat u ċħattek. U minn ġewwa qalbi warrabtek. Zmin twil ma rriċnaf bik. U issa bimħabba ġu qalbi dik. Għalli xmetar għeddek imsalla palija, imsawat u bdik lagonija, inżil tal kubtejja u u tlabtek apologija. Issa, Misir, nitolbok, zom l-qribek, għalli kull ġihri xaqleg Misir jenna tal lilek. Din it-talba, il-ġimma l li għadiet, għamil 2001, u għassamtu mill-ħamrun. Ora ħarġdit. Għalfejt għassam għom, dat-talb. Għaxerrit nuri. Ma nissi minnħat u minn xejn. Fuq talba fuq wara li ktibt li din, hija miktuba minn tarċis jaġuż fil ta' korrettiva ta' kordim. Bix nejdilom. Li anka ġewwa l-ħabs, jek ma t-fittix alla għalla jfittxeku. U ktibt li din talba biex nuriħa prezzament tal-batija li ju bati għalija. Un nis kun jafu li ma ta' kukkom zan xaħġa, italbu l-lalla, l għada